F'laqgħa mal-ġurnalisti d-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ian Borch ħabbar li għax-shortlets iddaħħal l-obbligu ta' tabella fuq barra bin-numru tal-liċenzja bl-isem u b'kuntatt aċċessibbli 24 siegħa kuljum. Obbligatorju wkoll pjan biex jinġabar l-iskart u min jinqabad jopera dawn il-proprjetajiet bla liċenzja jitlef għal 3 snin. Fix-shortlets ukoll issa jkunu permessi sa massimu ta' 10 persuni. Issemma wkoll li min irid jikri l-appartament tiegħu lit-turisti b'mod mandatorju għandu jkollu l-arja kundizzjonata. F'aktar regolamenti ġodda li ġew introdotti mill-Gvern intqal li mhux se jibqgħu jintlaqgħu applikazzjonijiet għal lukandi ġodda jew għal estensjonijiet u żvilupp mill-ġdid ta' lukandi eżistenti li jaqbżu l-għoli massimu permess fiż-żona. Lanqas mhux se jiġu aċċettati proposti ta' lukandi ġodda tinqas minn 3 stilel u ta' applikazzjonijiet li jkunu ta' iżjed minn 200 kamra. Mhux se jkunu aċċettati lanqas all-inclusive resorts ġodda u villaġġi turistiċi. B'dan l-avviż legali wkoll il-guest houses ma jistax ikollhom aktar minn 20 kamra u jridu jkunu fil-qalba tal-lokalità, f'bini skedat jew f'bini b'karatteristiċi arkitettoniċi partikolari. Fil-waqt li hostels ġodda jistgħu jkunu biss ta' natura edukazzjonali. Dr. Borch qal li dawn ir-regolamenti sa jollu livell f'kull tip ta' akkomodazzjoni issa biex dawn jibqgħu jilħqu l-aspettattivi ta' dawk li jżuruna. Qed naraw illi b'dawn ir-regolamenti inħeġġu lil min irid ikompli investi fis-settur tat-turiżmu sabiex ikun jista' jagħmel dan bl-aħjar mod possibbli, bl-iktar mod ċar, però proprjetajiet ta' kwalità. Nixtiequ tidħol iżjed responsabilità u rispett lejn il-ġirien u l-komunità. Waqt li nissalvagwardjaw lil min diġà investa jew il dawk li jridu jinvestu jagħmlu biċċa xogħol tajba. Id-deputat kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Kevin Fsadni innota li għall-ewwel darba fil-liġi Maltija qed jiddaħħlu għadd ta' tikketti fosthom ta' lukandi boutiques u ta' boutiques lussużi. Daw qed jagħtu flessibilità iktar opportunitajiet biex nużaw il-karatteristiċi storiċi binjiet antiki tagħna fil-qalba tal-villaġġ għal dik l-esperjenza unika li nistgħu nagħtu lit-turist li jżurna. Ir-regolamenti tfasslu wara proċess ta' konsultazzjoni inkluż fuq perjodu ta' xahar f'Novembru li għadda li minnu inkisbu aktar minn 260 suġġeriment.